Il-qorti tardjat l-estradizzjoni ta' raġel Olandiż ta' 25 sena li jridu il-Ġermanja biex jiskonta sentenza ta' ħabs fuq serq u estorsjoni. Dan sakemm ikun deċiż każ fejn ikun allegat li wettaq attakk sesswali f'Malta. Bjondi Klejt Reffenberg kien arrestat wara l-Pulizija irċivit mandat ta' arrest Ewropew hekk kif jinsab infittex mill-Qorti Ġermaniża. Iżda wara li ġew ivverifikati d-dettalji tiegħu kien innotat li Reffenberg jinsab fuq ħelsien mill-arrest. Dan wara li f'Ottubru tas-sena l-oħra kien akkużat li attakka b'mod sesswali lil persuna ta' 18-il sena f'San Ġiljan. L-akkużat aċċetta li jkun estradit iżda l-Maġistrat Gabriella Vella qalet li dan seta' jsir wara l-każijiet kontrih ikunu deċiżi. Stanislav Stoyanov, Bulgaru ta' 23 sena impjegat illegalment bħala bouncer, ingħata sentenza sospiża u kien immultat 500 euro wara li ammetta li weġġa' lil Matteo Boldrin li kienet jgħaddi lawrina f'Paċivil. Il-Bulgaru weħel sentenza ta' 6 xhur ħabs sospiża għal sentejn filwaqt li ħarġet ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-vittma. Raġel ta' 27 sena mis-Siġġiewi li għandu proċeduri pendenti fuq attentat taqtil fl-2011 irritorna lura fil-qorti akkużat li ta' daqqa f'wiċċ it-tfajla tiegħu. Ir-raġel mhux qed ikun imsemmi sabiex tkun imħarsa l-identità tal-vittma. Huwa kien akkużat li ta' daqqa ta' pon li ssieħba waqt argument nhar it-tlieta wara nofsinhar. Ir-raġel li għandu storja ta' każi ta' vjolenza ġie akkużat ukoll li jagħmel rejat waqt perjodu fejn qiegħed fuq ħelsien mill-arrest. Huwa kiser ukoll numru ta' kundizzjonijiet ta' diversi sentenzi sospiżi. Quddiem il-Maġistrat Gabriella Vella, ir-raġel wieġeb li ma kienx ħati.